Kandidat tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali tal-Gżira qed jgħid lin-nies biex ma jivvutawlux. Charles Micallef Sengen li diġà huwa kunsillier qal li hu qiegħed jieħu din l-attitudni minħabba deċiżjonijiet tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said. Jidher li x-xewqa ta' Micallef Sengen kienet li ismu jitħassar għal kollox minn fuq il-polza tal-vot, imma min rid jagħmel dan kellu ċans sa 6 ilu. Minkejja dan, xorta waħda ma jridx jirrappreżenta l-Partit Nazzjonalista u għalhekk qed jgħid lin-nies ma jivvutawlux. Fuq Facebook, Micallef ħabbar ukoll li se jirreżenja minn President tal-Kumitat Sezzjonali fil-Gżira u minn karigi oħra li għandu fil-partit. Is-Segretarju Ġenerali Chris Said kien ikkwotat jgħid li Micallef Sengen ma qabilx mal-lista ta' kandidati li ppreżenta il-Partit Nazzjonalista fil-Gżira. Ikkuntattjat minn One News, Micallef Sengen der determinat ħafna dwar id-deċiżjoni li ħa għalkemm ma rridx jagħti iktar dettalji.